Fi New York, Malta firmat ftehim mal-Gambja biex jiġu ripatrijati 80 immigranti regolari li ma natawx status ta' ażil. Dan sar wara laqa bejn il-Prim Ministru Joseph Muscat u l-Ministru tal-Affarijiet Barranin tal-Gambja Balal Garba Jahumpa. Il-ftehim kien iffirmat bejn il-Ministru Malti għall-Affarijiet Barranin George Vella u l-Ministru Bala Garba Jahumpa. Dan l-aħħar żvilupp isegwi ftehim simili kien iffirmat man-Niġerja f'April ta' din is-sena waqt summit bejn l-Unjoni Ewropea u l-Afrika fi Brussell. B'antiċipazzjoni għas-summit tal-Commonwealth li se jsir is-sena d-dieħla f'pajjiżna, il-Prim Ministru Joseph Muscat qed ikollu laqgħat bilaterali mal-mexxejja ta' pajjiżi tal-Commonwealth u ta' pajjiżi Afrikani. Fost oħrajn, il-Prim Ministru ltaqa' mal-President tal-Ghana John Dramani Mahama. Wara li ftit ta' snin ilu sabet il-gass il-Ghana qed titqies bħala l-aktar pajjiż żviluppat fl-Afrika. Il-Gvern Malti u dak tal-Ghana qablu li għandu jkun hemm sinerġija bejn iż-żewġ pajjiżi bilan li pajjiżna jkun jista' jsir ċentru ta' enerġija fil-Mediterran. Fid-dawn tal-aħħar taħdidiet u minħabba l-possibilità ta' kollaborazzjonijiet fil-futur, il-Ghana beħsiba tiftaħ ambaxxata f'pajjiżna. Mal-President tal-Kenja Uhuru Kenyatta tal-Prim Ministru Malti ddiskuta l-possibilità ta' joint ventures biex tkun imsaħħa r-rabta ta' negozju taż-żewġ pajjiżi. Intant waqt is-summit tal-Commonwealth Malta se tkun qed tara kif pajjiżi oħra jistgħu jiżviluppaw u jilħqu l-miri tagħhom. Dan għandu jwassal għal inqas pressjoni biex persuni minn dawn il-pajjiżi jemigraw illegalment.